ċerta vot ta' fiduċja. Waqt il-programm Affaritana ppreżentat minn John Bandi, l-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat qal li l-Prim Ministru Lorenz Gonzi jaf li l-ebda vot ta' fiduċja mhu se jsolvilu l-kriżi li għandu. Perswas illi jaf li l-ebda vot nhar it-tlieta mhu ħassolvilu l-kriżi li għandu. U l-kriżi tibqa' solvuta sal-kriżi li jmiss. Il-problema huwa Lorenz Gonzi nnifsu u mhux individwi bħal Franco De Bono. In-nuqqas ta' kapaċità u ħila ta' Lorenz Gonzi qed iwasslu għall-instabilità fil-pajjiż u dan meta bħalissa pajjiżna għandu bżonn Prim Ministru li jkun iffukat biex itejjeb il-livell tgħixin tal-familji l-aktar fid-dawl tal-kriżi taż-żona euro. Joseph Muscat qal li l-Prim Ministru aktar moħħu fil-kriżijiet interni fil-partit tiegħu milli fil-problemi tal-pajjiż. Qal li jekk il-Prim Ministru jħossu sfiduċjat, il-Ministru ostingat li fid-dibattitu għamel sija jfaħħar lilu nnifsu għandu jikkunsidra l-pożizzjoni tiegħu. Dan meta kien responsabbli minn serje ta' fallimenti fosthom tat-Tarzna meta faqqa l-iskandlu tal-Fairmount, l-Air Malta li sejra ħażin, l-Ena Malta li ġiet downgraded u l-Art tal-Maltacom li kienet tiswa 10 miljun lira Maltin u li ngħatat lil T-Com b'xejn. U issa l-proġett ta' Smart City li mhix aktar obbligata li toħloq l-impjiegi għax ma ġiet żarmata pumping station. Lum il-ġurnata ħareġ ċar li fil-Parlament hemm front maqut li huwa l-Partit Laburista u hemm partit li għal darb'oħra l-Partit ta' inqas insejjaħlu l-Partit Nazzjonalista, l-Partit tal-Prim Ministru, illi qed jħoppja minn griżi għall-oħra. Joseph Muscat qal li bekk il-Prim Ministru qed iġib l-instabilità u semma diversi istanzi fejn il-partit tal-Prim Ministru kien mifrut u l-Gvern spiċċa f'sitwazzjoni simili bħal dik tal-ġimgħa fil-Parlament. Fosthom il-proġett tal-Konkatedral ta' San Ġwan, il-Power Station ta' Dellimara, il-500 euro żieda lill-Kabinett u anke id-dritt tad-divorzju.